Il-liġi l-ġdida dwar il-medja u l-malafama mhux biss tagħti iktar libertà billi tħassar liġi li għandi iktar minn 40 sena u ġiet emendata darba biss, iżda tirrikonoxxi wkoll realtajiet ġodda fosthom id-dinja online. Bħalissa edituri ta' ġurnali, radijiet u t-televiżjoni jirreġistraw mad-Dipartiment tal-Informazzjoni biex hekk jirrikonoxxu kif huma responsabbli għall-aħbarijiet imxandra jew ippubblikati. Il-liġi l-ġdida li qiegħda għad-diskussjoni tipproponi li edituri ta' siti tal-aħbarijiet online bħal one.com.mt jew timesofmalta.com ikunu rreġistrati wkoll. Iżda dan xi jfisser? Ngħidu aħna veru kif hawn min qal fuq Facebook li jekk xi ħadd għandu paġna jew blog fuq is-social media irid jirreġistra? Le, dan mhux il-każ. U jekk ikun hemm xi ġurnalist online li jikteb mingħajr ma jkollu editur reġistrat, dan se jkun żvantaġġjat? Il-verità hija li le, fost oħrajn għax il-liġi xorta waħda tiggarantixxi protezzjoni sħiħa lis-sors. Dan ifisser li l-ispirtu tal-liġi proposta jibqa' mill-bidu sal-aħħar dak li jingħataw drittijiet ġodda lil ġurnalisti. Fosthom din se tkun il-liġi li tneħħi l-libel kriminali u tagħmilha impossibbli li jkun hemm mandati kawtelatorji kontra ġurnalisti. Hija wkoll liġi li toffri difiża iktar b'saħħitha għal ġurnalisti li jsofru libel u saħansitra iddaħħal il-kunċett tal-medjazzjoni hawn ukoll. Tant li fost dawk li laqgħu l-abbozz ta' liġi sa mill-għada li tħabbar kien hemm l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin.